Il-lejla tajba b'tiegħi u segwaċi tal-Kamra Sportiva, Manchester United 2, Crystal Palace 1. Wara tmien tal-partita kuntent ħafna bir-riżultat għaliex lejl l-aħħar tal-kwarta tal-partita kien fid-dubju ħafna ir-riżultat u meta tqis kif ġiet il-partita għandna nkunu kuntenti li ħadna 3 punti għalkemm konna qegħdin nirriskjawhom ħafna u naħseb li wieħed jista' jargumenta ħafna fuq id-deċiżjoni li jitkeċċa Casemiro għaliex kien hemm min qabel li kellu jitkeċċa u kien hemm min ma qabilx li kellu jitkeċċa. Jiena naħseb illi kienet deċiżjoni ftit kiefra għaliex inti qed tiddetermina jekk hix violent conduct issa fil-waqt li naħseb illi huwa bħala plejer Casemiro riskja hemmhekk illi involva ruħu, però naħseb kważi prova jiddefendi lil sieħbu. U meta jkollok it-team spirit li għandhom il-United bħalissa, kulħadd jaqbes għal kulħadd. Ġifieri ma naħseb hemmhekk kienet riskjuża li involva ruħu speċjalment meta għandek il-VAR li spiċċat il-VAR għax il-referi ma kienx ra xejn f'dik l-azzjoni u intervjiet il-VAR u spiċċa barra Casemiro. Jien naħseb kienet ftit ħarġ għax naħseb jekk kellhom jitkeċċew allura jitkeċċew it-tnejn li huma. Ġifieri għaliex wieħed imbotta lil Antony. U Antony jaħseb ġara wkoll, ġifieri naħseb illi kulħadd hemmhekk qisu kellu parti fis-sitwazzjoni fejn kellna vantaġġ komdu ta' 2-0 u spiċċajna on the edge kif jgħidu l-Ingliżi fl-aħħar momenti tal-partita. Però naħseb li tgħaddi minn dat tip ta' esperjenzi t-tim, speċjalment meta tikkumparah ma' snin ta' qabel, naħseb li jistgħu jagħmlu ġid lit-tim. Jiġifieri għaliex qed tidħol dik is-siege mentality dak il-ħin bej is-supporters, bej il-players li tiġi deċiżjoni bħal dik kontrik iktar teżżess snienek u tiġġieled kif għamlu l-United. U fil-verità we got there in the end, ġifieri kellna bżonn illi nagħmlu sostituzzjonijiet adekwati, jiena naħseb Ten Hag dan ftit biex mdaħħal id-difensuri li ġifieri kif tafu fl-aħħar tal-partita tal-United spiċċaw b'4 difensuri. U naħseb illi kont nagħmilha qabel dik is-sostituzzjoni għaliex meta l-Crystal Palace ġabu l-gowl ta' 2-1. Forsi li kieku għamilna dawk is-sostituzzjonijiet minn qabel kien ikollna forsi ftit iktar cover fid-difiża u ma konniex insofru il-gowl li tant kuraġġ lill-Crystal Palace. Però naħseb li f'dawk il-momenti t-tim wara kemm once again maqut. Ġifieri kulħadd ħadem għal xulxin, rajna Alfred jiddefendi l-Bruno Fernandes, m'hemmx dik il-pika forsi anke Maguire li mhux qed jilgħab u hekk ġifieri kulħadd qed jagħti l-kontribut tiegħu. Jiena naħseb illi l-iktar commanding kien Lisandro Martinez u ntieħu wkoll il-man of the match. Kemm Lisandro Martinez u anke Varane naħseb kien tajjeb ħafna, kellu stellar performance fejn ma tantx għamel żbalji, però il-mod li jiddefendi Martinez għalija huwa impressjonanti u f'dawn il-momenti fejn it-tim ikun qed isofri plejer bħal Martinez bla dubju jagħmellek il-ħajja ħafna aktar faċli. U li kieku naħseb is-sitwazzjoni ġrat is-sena l-oħra jew ta' qabel ċert li ma konniex neħduha ir-rebħa l-United, konna nispiċċaw jew draw jew saħansitra nitilfu l-logħba. U dan juri il-progress illi raġa sar u qed isir mit-tim u grazzi wkoll għal Erik Ten Hag. Qed naraw wkoll differenza fil-partita ta' llum
hija li mhux fil-partita tal-lum biss, tamma ikollna li nibdew il-partiti iktar fast, ġifieri fejn qabel fil-staġuni ta' qabel kważi l-ewwel ħaf niftakar kien dejjem jinħela għaliex kien kważi fit-tieni ħaf li l-United lejn l-aħħar tal-partita li forsi jippruvaw jilagħbu. Qegħdin noħorġu commanding mill-ewwel minuti. Illum, infatti, fil-partita kontra il-Crystal Palace kienet ħriġna mill-ewwel with a commanding position u ħadna l-penalty u skurja Bruno Fernandes wara li kien immissja l-aħħar żewġ penalties tiegħu, ġifieri kienet xi ħaġa pożittiva li rġajna rajna l-Bruno Fernandes jiskurja penalty bħal dak u li jagħti vantaġġ lit-tim. Naħseb kienet deċiżjoni wkoll bħalma tkeċċa Casemiro, kienet deċiżjoni li kellha tinvolvi ruħha l-VAR, però il-VAR hemmhekk kien favur il-United, ġifieri ma kien hemm l-ebda dubju illi kien penalty. Naħseb li fl-ewwel ħaf konna aħjar mill-Palace, ġifieri naħseb kull ma kellhom il-Palace ċans wieħed, naħseb kienet logħba li kellna kważi immorru fil-vantaġġ iktar ġifieri minn gow wieħed u kważi l-logħba tingħalaq qabel it-tieni l-ewwel ħaf, dan qed narawha li tiġri ħafna u forsi once again tqum il-kwestjoni tal-striker, però għandna Rashford ukoll li qiegħed in commanding form ukoll ħafna ġifieri fit-tieni taqsima meta ħareġ Weghorst. Kien hemm Rashford li lab bħala striker u hemmhekk Rashford raġa ġifieri kien fil-pożizzjoni tajba mal-assist ta' Luke Shaw u ta' il-vantaġġ li l-Manchester United ta' tnej b'xejn. Meta tara kif ġiet il-logħba mnalla li skurjajna dak it-tieni ballun, għaliex li kieku ma skurjajniex dak it-tieni ballun, jaf il-logħba kienet tiġi droħ jew saħansitra anka nitilfuha, jiġifieri nirringrazzjaw lil Luke Shaw u lil Marcus Rashford ukoll ta' dik il-performance. Rajna wkoll fil-partita tal-lum ukoll il-signing il-ġdid Sabitzer illi naħseb kien ta' għajnuna għalkemm ovvjament kien introduċut minn Ten Hag f'ċirkostanzi differenti, ma naħseb il-fighting tiegħu dal-plejer ħareġ ukoll u naħseb issa li Casemiro se jkun qiegħed jitlef it-tlet logħbiet illi ġejjin kontra Leeds u it-tnejn li huma kontra Leeds, ġifieri home u away u kontra Leicester, dan il-plejer naħseb se niġu bżonnu ħafna u kważi ġis signing at the right time wara l-injury sfortunatament li ħad tkun naqra twila ta' Eriksen u issa sospensjoni ta' Casemiro għandna bżonn kif dejjem għadna depth fl-iskwadra u signing bħal dan nittamaw illi jkompli jmexxina sabiex nilħqu it-tragwardi tagħna. Mingħajr ovvjament ħafna pressure imma Ten Hag jidher illi iva jaf xi għad jagħmel u ċert li mhux se jitfa' pressjoni żejda fuq plejer illi għadu ġej. Imma this could be a very important opportunity for the player to prove himself so early in his United career għalkemm huwa plejer li huwa misluf ukoll. Nagħti wkoll nfaħħar il-De Gea wkoll illum naħseb li kellu partita tajba ħafna, ġifieri fl-ewwel ħaf għamel sejf tajjeb u anka qabel skurjaw il-Palace dak il-corner naħseb li għamel sejf tajjeb ħafna hemmhekk ukoll. Ġifieri bħalissa qegħdin naraw l-aħjar ta' De Gea dis-sena u wieħed għadu l-kurżità se jiġri rigward il-kuntratt ta' De Gea. Illum ma kienx hemm Martial ukoll tajjeb li hopefully ma marġax hemm xi injury jew xi ħaġa partikolari għaliex kien ilu daqsent barra u lillum ma kienx fl-iskwadra kienet xi ħaġa li misterjuża ġifieri, ma smajtx raġunijiet għalfejn ma kienx fl-iskwadra, forsi mmisjajta jiena, imma nittamaw illi Martial jarġa' jkun lura fit-tim kemm jista' jkun malaj. Issa ġejjin ukoll logħbiet
importanti ħafna t-tim, ġifiri issa ħankunu għadin nilabu nhar l-erba' kontra l-Leeds u narġaw nilabu fil-weekend kontra l-Leeds ukoll u mbagħad nilabu wkoll kontra l-Leicester City. Ġifieri huma partiti importanti ħafna kieku jirnexxilna nieħdu 9 punti, naħseb nikkonsolidaw ħafna l-pożizzjoni tagħna fit-top 4 ħafna, ġifieri li huwa tragward, apparti li nerbħu wkoll tazza li qegħdin fil-final fil-Carabao Cup issa wkoll, però rridu kemm jista' jkun nisfruttaw dawn il-partiti illi ġejjin. Logħba kontra l-Leeds, nafu l-logħba kontra l-Leeds huma like a derby, ġifieri huma logħbiet li jkunu kombattuti ħafna u importanti li nieħduhom bis-serjetà. Ħankunu bil-players nieqsin, però this is why we are a team. Għaliex inti ma tistax toqgħod tiġġib l-iskużi m'hemm dak il-plejer issa f'daqqa waħda isek għandek skuża għalfejn ma tġibx ir-riżultat. Da isek qed tajt f'organizzazzjoni ikollok impjegat tajjeb li huwa indispost, meta jkun dak l-impjegat indispost inti xorta id-dipartiment u l-performance tat-tim xorta trid tibqa' konsistenti. Ġifieri konna nafu li daw jistgħu jiġru dal-affarijiet u issa hemmhekk se nkomplu naraw issa l-karattru ta' dan it-tim ta' kif se mmorru f'dawn il-partiti illi ġejjin. Looking forward ukoll għall-partita kontra l-Barcellona, nammetti ġifieri hija logħba li tista' tagħti lill-United ovvjament ċans ieħor li nkomplu navvanzaw fl-Ewropa għalli tipprova tikkompeti fl-Ewropa u terbaħ tazza Ewropea bħalma l-Europa League hija ta' prestiġu ukoll, però nammetti wkoll mhijiex l-ikbar priorità, però meta tikkonsidra f'liema pożizzjoni qegħdin fil-league. Naħseb hija partita li għandna kemm jista' jkun neħduha bis-serjetà ukoll għaliex ħadd tilgħab kontra tim bi prestiġju bħal Barcellona u tittaqta' figura tajba u naħseb fl-Ewropa l-United irridu jibdew jarġgħu għajmu ftit il-profil tagħhom għaliex dal-aħħar snin taqta' dik il-vittorja li għamel Jose Mourinho fejn konna favoriti għalija tazza ġifieri ma kienx xi achievement ta' barra minn għaliex il-United kienu favoriti illi jirbħu it-tazza tal-Europa League. Dis-sena maħniex il-favoriti u kieku jirnexxielna bħala underdogs nerbħu l-kompetizzjoni tkun iktar ta' soddisfazzjon u tkun ukoll forsi stepping stone bħala preparazzjoni sabiex inkunu wkoll nistgħu nikkompetu fiċ-Champions League is-sena d-dieħla wkoll. Ġifieri naħseb illi għandna nieħduha bis-serjetà l-Europa League ukoll. Ovvjament se taħbad qabel il-finali tal-Carabao Cup, ġifieri ħadd involvi ħafna rotation imma dak hija fidejn il-coach u għandi fiduċja qawwija fih illi se jkun jista' jibbilanċja u jirrotate l-iskwadra kif jaħseb bl-aħjar mod hu. Huwa riżultat issa illi nistennew ukoll ir-riżultat ta' Newcastle waqt li qed nagħmel dan il-video. Newcastle qegħdin wieħed b'wieħed, ġifieri huwa riżultat hekk li ħallilna ġiex punti fuq Newcastle u nittama ovvjament li Newcastle waqqgħu il-punti wkoll bħalma raġgħu waqqgħu il-punti timijiet oħra. Liverpool tilfu 3-0, Chelsea ma rebħux kontra l-Fulham u ħanaraw ukoll il-logħba bejn il-Tottenham u l-Manchester City se jiġri. Arsenal ukoll saħansitra tilfu wkoll, però ma naħsibx li hija nara tragward li nistgħu forsi naslu fl-ewwel post, naħseb wara dik it-telfa tal-Arsenal kienet a big blow ġifieri tu ewwel title aspirations, però l-fatt li qegħdin nissemmew fid-diskors ukoll hija xi ħaġa pożittiva. Se nkun qed nagħlaq dan il-video billi nagħmlu wafqa qasira għar-riklami u wara r-riklami se jkun qegħdin ikellmuna l-editur tal-Kamra Sportiva Antonello Abela flimkien maċ-ċomba fejn se jkellmuna dwar id-derby ta' Milano. Għandi kurżità biex nara minnhom min se jkollu l-ikbar
bis-sima. Insellmilkom bibtijaj tal-Kamra Sportiva u Glory Glory Manchester United. Buonasera, ħbib tiegħi, qabel ma nibda nitkellem fuq il-futbol llum xtaqt illi nibda b'tema naqra żjed serja. L-ħsibijiet tiegħi imorru lejn dawk l-imsejkna li pratikament tilfu kollox ġewwa t-Turkija u ġewwa s-Sirja. Rajna diversi xeni koroħ matul il-ġurnata tal-lum u l-ħsib tiegħi huwa l-ewwel ħsib tiegħi huwa appuntu lejn min illejla ser jorqod mingħajr saqaf fuq rasu u prattikament b'ta' fuqu senduqu. Solidarjetà tiegħi bħala Antonello Abela u anki nista' ngħid ta' kulħadd sew it-tim tal-Kamra Sportiva sew il-YouTubers ma' dawn illi ovvjament għaddejjin minn ċirkostanza li nawgura illi mhijiex ċirkostanza li wieħed għandu jgħix għax it's really bad. Trust me. Biss wara dan il-ħsieb ejja ħalli nibdew nitkellmu fuq affarijiet naqra iżjed pjaċevoli u kif pjaċevoli ħbib tiegħi. U kif pjaċevoli m'hemm xejn isbaħ milli tirbaħ derbi ieħor. Inter wieħed Milan xejn. U ovvjament id-bissima tixhed biċ-ċar il-kuntentezza tiegħi għal dan ir-riżultat illi jista' jkun li kien ġust, jista' jkun li kien le. U ħa nispjega għalfejn jista' jkun li kien le. Għaliex fl-ewwel taqsima lil dawn il-kelma eżatta hija aspaltajnihom, ġibnihom jitkellmu waħedhom. Ġibnihom ishom erba' titfal ta' triq, bir-rispett kollu lejn tfal ta' triq. Għax qasbis raw il-ballun. Qasbis raw il-ballun fl-ewwel taqsima. Jiġifieri, voli ringrazzjaw l-Alla u għal darba lil dak il-bniedem illi fosthom sieħ biċċhom bateġ kemm ikkritika ta' Tarużanu il-riżultat baqa' weħeb xejn. Għax il-mod kif ġrejna bihom fl-ewwel taqsima kellna anke nidħlu 2-3-4. Jiġifieri, u mbagħad fit-tieni taqsima ippruvaw jgħidu tagħhom. Ma b'xi mod irnexxilna nkontrollaw u għall-grazzja tal-ħanin Alla irnexxilna indaħlu 3 punti id-dar. U fost it-tema prinċipali ta' dan id-derbi hija Lautaro Martinez. Logħba oħra, gowl ieħor, il-faxxa jidher li qed tiggalvanizzah lil El Toro u ninsab kuntent ħafna bil-wirja u bil-rendiment konsistenti illi sissa l-Arġentin kellu naħseb illi l-fatt li rebaħ it-tazza tad-dinja enitu anki moralment, anke jekk ma kienx
bħala protagonista forsi jrid jagħti risposta lil Scaloni li mhux imbilli Julian Alvarez fil-qatar ta' spettaklu qawwien ukoll. Argentinas loss is happily Inter's gain. Nistgħu ngħidu ukoll fil-fatt anki dan huwa l-vantaġġ li tista' tagħmel il-video review l-għada tal-logħba illi nkun nistgħu wkoll niġbed naqeżet informazzjoni. Fil-fatt anke l-voti tal-Gazzetta dello Sport 7.5 il-plejer tal-logħba appuntu Lautaro Martinez. Diversi plejers illi wkoll kellhom logħba tajba, tiġini frasi Di Marco qed jiġini frasi Çalhanoğlu illi tal-isbaħ risposta li seta' jagħti. Il-għaliex. Wara li għadu jaqlawlu ċ-ċaċċis li offenduh bil-familja, irnexxielu jitfa' dak l-assist illi minnu Lautaro ola bir-ras, tefa' bix-xibka u tibqa' memorabbli x-xena ta' Tataruzanu jisabbat mal-art. Jiġifieri, u fl-istess ħin il-Çalhanoğlu jdur lejn il-kurva tagħhom u jsekkithom. Well done Ċala. Fil-fatt ukoll il-diriġenza diġà qed tibda tagħmel il-passi tagħha biex inġeddulu l-kuntratt li jispiċċa fl-2024 u importanti għaliex il-ħelwa tat-Tork qiegħed juri anke f'roll li mhux tiegħu propju illi qed jagħtina staġun mill-aqwa. Grande Ċala, keep it up u fuq kollox awguri il għaliex nhar l-erba' appuntu ħakan Çalhanoğlu jalaq 29 sena. Awguri wkoll parentesi għal Nicolo Barella li għada jalaq 26 biex nkunu inkludejna l-kulħadd u awguri bid-delay lil Stefan De Vrij illi l-bieraħ għalaq 31 sena. Fit-tieni taqsim mbagħad rajt xi ħaġa oħra pożittiva. Mhux biss id-dħul ta' Brozovic u Lukaku, Brozovic fl-aħħar għax ma kont qed nikkonsidra Championship ta' kien jifvistox. Għamilt 3 xhur inesistenti, rajnik il-Qatar u xahar oħra inesistenti. Ftakar li l-paga l-Inter qed ittilek mhux il-Federazzjoni Kroata. Iżda fuq kollox Big Rom ġej bil-mod. Ġej bil-mod u ġej bil-mod. Ħasra illi tħassar dak il-gowl, għadna ma nafx fuq ix, tħassar, jiġifieri, imma l-attakkant Belġjan qiegħed juri li bil-mod qed jerġa' jiġi dak ir-Romelu Lukaku illi konna qegħdin nistennew wara kollox. Is-37 ukoll kellu wirja tajba il-bieraħ għafolja jirringrazzja l-Alla illi dak il-passaġġ ħażin ħadu għana għax kif kollhom konna qegħdin naraw għall-inqas fuq din-naħa tal-kamra xi videos fuq ieħor. Ħadd pjaċir ukoll bil-pożizzjoni li ħadet il-kurva li qed insemmu s-37 illi ma ssaffarlux. Imma naħseb li l-fatt illi fil-laqa li kien hemm bejn l-Slovak u l-kurva ġew ċarati l-affarijiet, naħseb illi beda jiġbor naqra ġieħu. Ovvjament jiena nistenna li ġieħu jkompli jiġbru f'dawn l-aħħar 6 xhur billi tina l-wirrijiet illi qed nitolbu qed neżiġu għaliex wara kollox il-kuntratt qed iħallsulu l-Inter mhux dawk ta' Pariġi. Jiġifieri, biss nistgħu ngħidu hekk li kienu 3 punti importanti issa lil minn derbi u mhux derbi għal fatt li rridu nibdew nibnu strixxa ta' punti ħalli nfittxu nserħu rasna minn dak il-post fil-UEFA Champions League illi huwa fundamentali għal kaxxi tal-Inter ukoll u fl-istess ħin ukoll inkomplu nużaw dawn il-lob anki għal impenni iżjed importanti. Ġimgħatejn oħra tirritorna Champions League fejn ser nilagħbu mal-Porto u fuq kollox April meta ser ikollna dawk iż-żewġ lobiet importantissimi tas-semifinali tal-Koppa Italja kontra t-tim tal-Juventus
Però il-Koppa Italja dal-bot għalissa l-importanti li nibqgħu nirbħu, nibqgħu ntellaw il-punti u nibqgħu ukoll mexjin fit-triq tagħna biex ovvjament nibqgħu it-tieni illi jiena wara rebħa tal-bieraħ nemmen li nistgħu nispiċċaw it-tieni. Ovvjament kampjonat twil u għatfadal ħafna lob. U ukoll inserħu rasna mill-istatus tagħna għall-istaġun li ġej. Proset ukoll lil Simone Inzaghi illi reġa' tom il-mentalità ġusta l-plejers tagħna biex ukoll inġibu din ir-rebħa, unlike ħadd ieħor illi ipprova jikkupjana iżda baqa' bidu vojta bilħa. Għalli jista' jkun daqshekk Pioli's on fire, għax hekk fil-każ m'hemmx għalfejn tbidlu ħafna kliem biex tagħmlu d-diska l-ġdida, għax nista' nsemmaħilkom jiena. Pioli is fired, la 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 la, eċetera eċetera. Għaliex issa qed nara ħafna kummenti bil-kamp Milanist, Pioli out, issa daqshekk Pioli il-mirakolato. Inkompli nikkonferma kemm armejna punti s-sena l-oħra. Għax kieku marmejniex dawk il-punti kieku t-tinistilla diġà dan indasted. Imma insomma, ma ngergux fuq il-passat imma nħarsu lejn il-futur li qed jarana minn għalija xi 6 punti fuqhom, iżda fuq kollox komplejna nikkonfermaw is-superjorità tagħna fil-lant Milanista. Għax għan niftakar ukoll, u ġew x'sar minnu? X'sar minnu? Ma darx d-darba le? Għax ma jidirnix li rajtu fl-azzjoni, kanċellat minna ċerbi, Voldiri. Naqra soddisfazzjoni għalija personali illi xbajt naqla fuq rasi minn ġiru sew fil-level ta' klabbu sew fil-level ta' nazzjonal. Imma insomma, balloħra fuq l-istonku illi kelli xinneħi. Proset ukoll lilla ċerbi, il-Gazzetta dello Sport tagħtu 7, naħseb naqbel ma dak il-vot wirri oħra tajba mill-plejer li ħadd ma ried ironikament. Għax rridu ngħidu kollox. Insomma, ħarsetna issa tmur lejn il-logħba li jmiss hija nhar it-tnejn bħallum ġimgħa kontra Sampdoria ta' l-idolu ex-idolu, insomma, xorta jibqa' idolu Dejan Stankovic f'qalbna l-dejjem. U ukoll Sampdoria ma tantx għaddejjin minn vena tajba, importanti li nkomplu nikkapitalizzaw u ma nagħmlux pudini stile Monza u stile Empoli. Dawk irridu jkunu għall-passat, aħna rridu nibqgħu mixjin, irridu nibqgħu navvanzaw, għandna l-għanijiet tagħna u kważi t-tieni post nista' mhux se ngħid obbligatorju bħal Koppa Italja, imma mixjin l-hemmhekk. Issa, jiena naħseb illi kelli xi ngħid għattu. Naf illi qed tistennew ukoll ir-reazzjonijiet tal-ħabib kbir tiegħi Klejt Nżammit iċ-ċomba illi batomna rrekordjati u hawnhekk nixtieq nagħmilha punta parentesi, smajt ħafna tgergira x'iċ-ċomba ma derx live u mhux live l-aħwa tridu tifhmu illi daw il-YouTubers ma tista' huma hawnhekk aħna kollha din volontari għall-qas il-YouTubers tagħna, jiġifieri jien ma nistax naqbadhom minnhom u ngħidilhom live bil-fors. Jekk għandhom il-pjaċir jidħlu live, neħdu pjaċir, jekk iħossu li jekk ma jistgħux u jgħidu nisma' aħjar rekordjata l-għażla hija f'idejhom. Jiġifieri però serħu raskom iċ-ċomba dalwaqt ser tisimgħu tiegħu, imma qabel batilna video mill-bieraħ Nikolaj Xikluna illi sejjer ngħaddilkom tpaxxew b'daw 12 sekonda li ġejjin, anzi, ħuti interessi Maltin erġgħu tpaxxew b'daw 12 sekonda li ġejjin u mbagħad naraw naqra x'għandu xi jgħid sieħ biċ-ċomba. Il-komplement tas-serata tajba, sempre Forza Inter u Milano siamo noi, l-FC Internazzjonali Milano. Bye!
Lejl tajjeb bibtijaj minna nistew anka mumiex, kif edin taraw Zlatan l-umretti, Zlatan. Għaret, anka jien nħobbok, imma ħataqlib li il-moba, iwa. Asħal imma ħajda, dispjaċini ma ħajkolla nikajmi, jala, ħantik kiss minżela, rajt? Jiddispjaċini, niskuża ruħi, imma kien inkazzat, x'labra Lukaku peress li fid-derbi ta' Koppa Tella kienet inqala dik iġlida miegħu pretenda li jilgħab. Fehmu intom li għadhom maġġa, ma jridx jifhmu li għandu 40 sena ma jirkuprax daqshekk faċli minn inġeri. Imma somma. Nitkellmu dwar dan id-derbi, derbi li l-Inter rebħu meritatament u ngħidha mod buċċi minn quddiem. Id-dispjaċini ovvjament li nara fl-ewwel taqsima l-Milan daqshekk imbeżżajn jibżgħu letteralment kif jiġi l-ballun f'saqajhom hot potato. Jiġi l-ballun, asmuħ nara fejn ħan nitfgħu. Mhux għandi. Narmuh il fuq. Tidher ċara li f'dil ġimgħa Pioli flok irranġa l-affarijiet beżżagħhom. Nwaħħal fi Pioli ovvjament dawn l-affarijiet irid ikunu. Dan huwa l-mument li Pioli juri kemm ukoll tajjeb. Bir-rispett kollu, forsi minn ma jaqbix miegħi, però il-coach f'dan il-mument irid joħroġ it-tim mill-problemi li qegħdin fih. Mhux iżidhom. Ġi joħroġ bis-sistema ta' 3-5-2. Sistema li ngħid il-verità jiena xtaqta. Misa ngħid kontrija, imma b'interpreti differenti. B'interpreti differenti. Kif tista' tilab, rrid ngħid, ma tilabx lil Rafael Leao f'derbi. Għaliex indaħal biddel l-affarijiet iva. Għalmenu ċaqlaqna. X'indaħalu, x'indaħal Salemaker flok Kalabria. Kalabria jiddispjaċini, nħobbu ħafna nħobbu. Però l-logħba li jmiss tinta fadaxi fuq il-bank. Jekk jilab 3-5-2 jilab Salemakers floku, jekk nilabu 4-2-3-1 Salemakers jilab flok Messias u Serginho Dest jekk jirkupra għax illum ma kienx jaqqas majjat jilabu flok Kalabria. Dispjaċini, nħobbu ħafna huwa l-captain, però m'għandux postu mal-Milan bħalissa. Wara l-inġeri ma ġiex kien qabel qed jiżbalja ħafna, Di Marco reġa' għadda kif rid ħlif darba. Sfortunatament l-uniku darba li waqfu mill-korner skorjaw l-Inter, x'imbagħad tkun beżżu l ta' l-uniku darba li waqqaf il-Di Marco kien hemm il-korner daqqa ta' ras tal-Awtaru li Tatarusanu kien ħajilqa għax bħalma dejjem nikkritika ħallum ħanfaħru Tatarusanu kien l-aqwa plejer tal-Milan illum. L-aqwa plejer tal-Milan. M'għandix problema ngħidha. Ġab żewġ sejs tlieta veru sbieħ. Fuq Lautaro, fuq Lukaku. Tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna. Kien hemm forsi xi żewġ ħarġiet illi xtaqtu jagħmel u m'għamilx imma almenu anke l-gowl mhux tortijaw. Assolutament nerġa' ngħid. Plus illi anke x'inqala l-gowl rajtu jsabbat mal-art mhux jibqa' isu iċċassat. Jajjat mal-plejers meta jizbaljaw. Għalmenu rajt dik il-saxħaf fuċċu. Għalmenu rajt għajneħ, mux ħanajt ħdura, imma rajt dik ċertu passjoni lej it-tim. Xaġa li xtaqt nara żmien twililu, u qatt ma rajta. Għalmenu l-lum morna ħjar bieħ. Fit-tieni taqsima daħlu plejers bħal Leao bħal Salemaker, l-affarijiet bħal Brahim Diaz, l-affarijiet tranġaw ma kienx biżżejjed. L-Inter rebħu din il-partita meritatament. Nerġa' ngħid, għamilna daqsxejn ta' passi il-qudiem ftit. Sewwa, però mill-taqla titlef 3 b'xejn ġori għaddu 4 b'xejn mal-Lazio. Plus lajna 5 anke kontra Sassuolo fl-aħħar partita. Għalmenu l-lum kull maqlajna wieħed u xottit fil-lasta kien hemm. Ovvjament irridu ntejbu il-fatt illi nattakkaw aktar. Ma' Torino nhar il-ġimgħa
Umbat ovvjament ma' Tottenham fej forsi ikollna lil-Magic Mike Mignon. Kienet jissemma li anka jidħol Ibrahimovic, mux il-qattuż issa ovvjament, Ibrahimovic il-plejer, nhar il-ġimgħa kontra Torino, però niddubita minħabba l-fatt li anka Pioli tkellem fil-konferenza stampa u qal li jibsa li Ibrahimovic jirkupra sekk ma lajf il-fatt li ma daħx fil-lista Champions. Però it-tama l-aħħar li tmut. Jiena li nittama iktar minn Ibrahimovic l-importanti li jitlu Tomori u Ben-Nasser. Ben-Nasser inħass wisq. Kieku kien hemm Ben-Nasser ma' Tonali u ma' Krunic, konna kunu ħafna ħjar. Kieku kien hemm Tomori flok Gabbja, konna morru ħafna ħjar. Kieku kien hemm Mejnjan flok Tatarusanu, għalkemm illum Tatarusanu kien tajjeb, però xorta konna kunu aħjar. Mhux dil-partita biss immanka partita qabel. Ma rridx noqgħod tgħid li ħadot taqbad ma' l-injuries issa, aħna għandna balla injuries, aħna u l-Juventus. Klabs oħra bħal l-Inter, illum kienu full team, Korrea biss barra. Klabs bħal Napoli, veru li qed jilagħbu tajjeb, veru li ma jista' jwaqqafhom ħadd però injuries kbar ma kellhomx. Weġġa' ftit kbar Aċkelja, weġġa' ftit Osimhen. Il-bqija taw xejn injuries. U Zambon Gissa. Però ċertu players li forsi ma tantx għandhom replacement tagħhom ma kellhomx injuries. Però ma jimportax minix qed maqdar u jiena nitkellem biss ma tafu fuq it-tim tiegħi. It-tim li seta kien aħjar, però seta kien aħjar. Kieku bqajna fuq il-logħba ma' Sassuolo u labna l-istess logħba, ngħid diżastru. Però almenu llum rajt tim li qed jipprova jirkupra l-partita. U nemmen li kieku il-players li daħlu fit-tinħaf bdew mill-bidu, konna nġibu ħidru. Issa kien ikun ħaqna, ma nafx kien jiġdi iktar. Kif kienet il-partita ngħid li l-Inter ħaqhom jirbu. Però kieku bdew mill-bidu, jaf l-affarijiet kienu jkunu differenti u jaf kien ikun ħaqna illi nġibu droħna. Mill-bqija, jekk nitkellem ftit żgħira fuq il-transfer market null. Nafx għalfejn, ma xtrajniex plejer bħal Zaniolo li da letteralment għamel minn kollox biex iġi mal-Milan irrifjuta t-timijiet kollha. Rifjuta l-Bournemouth, rifjuta l-Leeds, rifjuta l-Everton, bħalma rifjuta Giroud l-Everton, ta' min jgħid. Hemmhekk tara kemm veru plejer ikun ħobb il-klabb. L-Everton offrew lil Giroud 8 miljuni u nofs. 8 miljuni u nofs. Mal-Milan għandu 3 u nofs. Ġiet nitkellmu iżjed minn nofs. U ta' kuntratt ta' sentej. F'każ li l-Everton isalvaw, jiġġedded b'sena. Giroud, skont informazzjoni li għandi, ra l-kuntratt u għallhom jien ma rridx. U rrifjuta ta' kien. Alla ħares ta' laqx l-aħħar ġurnata tal-merkato u kien ibikkina. Però dik hija l-imħabba. U Giroud ħajġeddet il-kuntratt issa. Meta qegħdin fl-ar żmien. U dik tfisser ħafna. M'għandix iktar xi nżid. Nitkellmu wara l-partita Milan Torino li tintlab nhar il-ġimgħa li ġej 10 ta' frar li wkoll festa f'pajjiżna bħalma kulħadd jaf. Niltaqgħu wara nhar il-ġimgħa qed ngħidilkom biss li nixtieq ngħid grazzi lill-sponsor ta' Kamra Sportiva li huwa The Barber Room li jisponsorja daw il-videos u jisponsorja anke l-Facebook page u l-YouTube channel tal-Kamra Sportiva. Niltaqgħu wara l-partita Milan Torino u qabel nagħlaq ovvjament ma nistax nieqaf milli ngħid forza Milan.